Il-ġimgħa filgħodu d-deputat nazzjonalista Alex Borg u l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija kellhom laqgħa f'lukanda f'Ħattart. Din il-laqgħa li bdiet bil-moħħbi fuq ġewwa fejn ma jarhom ħadd spiċċat barra fl-apert wara li ndunaw bil-preżenza tal-ġurnalisti ta' One News. Fl-isfond tal-post vakat tal-kap nazzjonalista nifhmu li tnejn li semmew fost il-favoriti ma' tesserati tal-Partit Nazzjonalista l-Pożizzjoni xtaqgħu jaslu f'kompromess kif se jimxu għall-elezzjoni li jrid ikun hemm fih dan il-partit. Sorsi minn dan il-Partit Nazzjonalista wkoll sostnew ma' dan l-istazzjon li wisq probabbli Delija se jispiċċa jtellaq waħdu. Ħadd mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista mhu interessat li jsir kap. L-uniku wieħed li kien beda jitħajjar kien Alex Borg, iżda anke dan reġa' bdielu. Jekk Delija jerġa' jkun kap nazzjonalista dan iseħħ 5 snin wara li kien tqaċċat mill-estremisti tal-Blue Heroes. Dak iż-żmien u kien mexxa lil PN fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew fejn ġarrab telfa enormi u tilef siġġu fi Brussell. Sa dan it-tant fil-laqgħa suppost bil-moħħbi, One News waslitlu informazzjoni minn sorsi qrib f'azzjonijiet differenti fil-Partit Nazzjonalista li Delija u Borg bdew jiġġieldu dwar il-fatt li l-eks kap ma ridx li żagħżugħ Awċi joħroġlu għan-nofs. Id-deputat nazzjonalista Ivan Castillo li wasal wara biex ukoll jingħaqad fil-laqgħa lemaħ lill-Kamra Person tal-Wan fuq barra tal-lukanda, tant li sellimlu. Waqt li hu baqa' sejjer nifhmu li Castillo informa lil Borg u Delija li kienu fuq ġewwa f'boardroom tal-lukanda u eżatt wara dawn long ħarġu barra b'wiċċ imċarrat u jagħmluha evidenti li ndunaw bil-midja. Minnu fih kemm Delija kif ukoll Borg ippubblikaw ritratt flimkien bil-gazzetta In-Nazzjon fuq il-mejda bl-iskop li jagħtu l-impressjoni li qed tingħad kelma bejn il-ħbieb. One News infurmat li relazzjoni bejn iż-żewġ deputati ħsienet fl-aħħar jiem wara li Delija beda jħossu tradut minn Borg. Ftit wara li ħarġu barra u qagħdu jieħdu kafè, Delija tilaq bil-kwiet bil-karozza li dejjem jidher biha. Pero Alex Borg kellu pjani oħrajn biex jaħrab mill-midja. Fil-fatt nies tiegħu l-ewwel marru jneħħu l-karozza minn quddiem il-bib tal-lukanda u poġġewha f'żona għal parkeġġ differenti biex jaħbuha. Sa dan it-tant Borg daħal van gris u ħareġ bih min-naħa l-oħra biex ma jagħtix fil-għajn. U mifhum ukoll li issa wara Alex Borg hemm nies bħal Karola Aquilina u Beppe Finek Adami mill-fazzjoni estremista. Fil-fatt mal-midja Borg issa lanqas ried jikkundanna lil Jason Azzopardi dwar l-attakk li dan għamel fuq il-President ta' Malta wara li iltaqat ma' uffiċjali tal-Gvern dwar il-Viżjoni Malta 2050.